L-għodwa tajba. Illum it-tlieta 15 ta' April jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarja tal-Edukazzjoni Kattolika nilqakom magħna għal dan it-tluħ tal-għażla tal-Year 1 subien. Mbagħad hemm xi dettalji oħrajn illi nistgħu naqsmu magħkom. Però kif nagħmlu dejjem qabel anke ma nintroduċi l-kollegi tiegħi li qegħdin hawnhekk magħna llum, tajjeb li nibdew b'riflessjoni u talba. Fisem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin fil-ġimgħa mqazza u xtaqt li t-talb tiegħi jkun marbut anke ma' dan il-mument fis-sena tal-Knisja tagħna. Ġara wkoll illi minn l-aħħar darba li kellna sessjoni aħna sal-lum sfortunatament pajjiżna kellna traġedja illi kollha kemm aħna naħseb smajna biha dwar dik l-omm illi tilfet ħajjitha nhar il-ħamis filgħaxija li għadda. Dik l-omm insertat hija wkoll in-neputija ta' Father Charles dak li kien id-delegat tagħna Segretarju tal-Edukazzjoni Kattolika u bħalissa dalgħodu qed isir il-funeral tagħha. Nixtieq li t-talb tagħna llum nofruh għar-ruħha, nofruh għall-familjari kollha tagħha, għall-bintha, nofruh għal kull min mess ma' din il-mara li nistgħu biss nimmaġinaw il-weġa li bħalissa jkunu qegħdin jgħaddu minnha. Inserta li wkoll kien hemm min tilef eżis oħrajn, żgur hemm ħafna oħrajn, imma kien hemm anke kollega ieħor tagħna li tilef il-mamma tiegħu u tal-għodu wkoll bħalissa għaddej il-funeral tagħhom ukoll. Naħseb illi ikollok kemm ikollok età għaddejt kemm għaddejt minn esperjenzi il-mewt dejjem taħsad għax iġibna saqajna lura mal-art ħafna. Kien vera trab konna u trab nerġgħu nkunu. U jiena ngħidha minkejja li nkun qed ngħidu qed nipprova nifhimha. Fil-fatt ma nkunx qiegħed laqqas jiena nirrealizza biżżejjed dak li nkun qiegħed ngħid. Meta tmissek fil-laħam il-ħaj, illi mbagħad tirrealizza b'mod sħiħ. Għalhekk ejja nitolbu għal xulxin u ejja nużaw da żmien biex niftakru il-vera skop tal-ħajja. Niftakru kemm dan il-passaġġ twil, qasir u x'inhu dejjem huwa relattivament qasir ħafna. U dak li ħanħallu huwa mhux il-wirt monetarju, imma l-ġid illi nkunu għamilna warajna nittamaw. Kieku nippruvaw nagħmlu dak l-isforz mulej, nitolbuk tgħinna biex nagħmlu dak l-isforz. Għall-inqas dal-jiem milli nqattawgħu ikunu jiem għall-glorja ta' xulxin u għall-glorja tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina dubietna bħalma naf fil-menuħat jalina, għadha ħannix fit-tixrib iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Għaddisa Marija malat la pajna mit-imbin, issa fis-sira tal-mewtana. Amen. Għatihom ma mulej il-misrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddu fuqhom, jistrieħu huma fis-slim. Amen. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Skużawna kemm nibdew b'dik id-nota llum, però din hija l-ħajja, din hija parti minn dan il-vjaġġ li nagħmlu flimkien. Mela, kif qed tajjeb illum għandna il-polza l-urna ħadkun qed intela polza partikolari, però hemm xi polza oħra wkoll ħankun nispjegalkom dwar illum qed nitkellmu fuq il-Year 1 Boys intkom li qegħdin magħna hawnhekk tafu li kollha għandkom postkom li huwa teġa tagħkom, però llum ħajġi deċiż ir-ranking order ta' meta tkunu tistgħu tagħżlu l-iskola għal uliedkom. Miegħi bħal dejjem għandi l-Annelies li tieħu sib tamministra l-proċess matul is-sena kollha mhux biss waqt dawn ix-xandiriet, imma bħal da żmien ovvjament ix-xogħol jitla mhux ħażin, jiżdied mhux ħażin, għaw ukoll Felicjan li ħadkun qegħdin tarawha id-dawwar l-urna għaw Justin illi ma tarawx imma qiegħed hemmhekk idaħħal l-ismijiet fid-database. Qed taraw ukoll il-Dr. Robert Aquilina notar tagħna li qiegħed jara li jverifika l-proċess li jkun qed isir hawnhekk qudiemkom ma jara li ma torroġ polza minn xi komma jew lemmu law sewwa minn intu ftit daqsxejn lightly imma li nimxu kemm jista' jkun b'mod integru trasparenti għal kulħadd. Naħseb għalissa eqqaw ukoll Rodrik illum għax għandna l-Dillin illi hija belief tajjeb u l-Dillin ukoll gawdi il-jiem ta' mistrieħ tiegħu u Rodrik illi tieħu sib l-aspett tekniku min-naħa tiegħu waħdu jixri min-naħa l-oħra. Nirringrazzjaw ukoll tal-ħidma tiegħu. Mela ħana għaddi ftit il-kelma l-Annelies, għadda tispjega mbagħad nagħmel daqsxejn spjega żgħira jiena wkoll. Fidejk Annelies.
Bonġu nilqawkom għal-polza tal-għażla tal-ewwel sena primarja tas-Subien. Mela kemm intikom daqsxejn informazzjoni x'applikazzjonijiet daħlulna minn tal-ewwel kriterju u kemm jipparteċipaw illum għall-polza tal-għażla. Mela, impjegati mill-iskejl tal-Knisja kellna 19 l-applikant li daw iddeċidew ma jkomplux ma tat-tielet kriterju. Kena 3 applikanti tal-impjegati li parteċipaw ukoll fil-polza tat-tielet kriterju, applikanti oħra. Kellna impjegata li applikat tard, din is-sena kien hemm il-kriterju 1H1B ma tat-tielet kriterju, kellna applikant waħda. Il-kriterju tal-aħwa li kellna 58 applikant li daw kollha ddeċidew li ma jkomplux ma tat-tielet kriterju, applikanti oħra. 10 applikant bil-kriterju tal-aħwa li komplew bil-polza ma tat-tielet kriterju, applikanti oħra, u kellna applikant wieħed li għandu żewġ kriterji tal-aħwa u ta' skola bla kontinwità fejn l-applikant ikun diġà qiegħed ġo skola tal-Knisja. Għandna wkoll 5 l-applikanti bil-kriterju tal-aħwa u l-kriterju wkoll ta' skola ta' bl-kontinwità, però ddeċidew li waqgħu it-tieni kriterju u jifqu bil-kriterju tal-aħwa. Kellna applikazzjoni wkoll li daħlet ma tat-tielet kriterju, il-1H1C, fejn ukoll ħadet posta wkoll. Għalhekk it-total ta' postijiet okkupati huma ta' 98. Eligibli li jipparteċipaw fil-polza tal-lum li huma ta' skola bla kontinwità hemm 52 applikant u impjegati minn ta' skejjel oħra bil-kriterju 1G għandna 16 il-applikant. Minn ta' tielet kriterju applikanti oħra li pparteċipaw fl-ewwel polza daħlu l-ewwel 115 għalhekk it-total huwa ta' 183. Jiġifieri kull wieħed jieħu sem fil-polza tal-lum se jimxi għall-aħħar fażi li hija reġistrazzjoni tal-iskola fejn intkom il-ġenituri se tażlu l-iskola li ħassir fit-8 ta' Mejju fid-9 ta' filgħodu. Għandna 3 postijiet riservati bil-kriterju tal-aħwa bit-3.1 fejn applikaw għall-istess sena għalhekk it-total ta' okkupati u riservati jiġi ta' 284. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 238 post, zidna 44 post ta' St. Francis għax kellna l-internal applications li jkunu diġà qegħdin jattendu St. Francis minn Kinder 2 għal Year 1 u kienet baqa' 44 post li żidnihom issa u kien hemm xi aġġustamenti li minn żewġ postijiet mainstream bniet inqelbu għal mainstream subien. Reġistrati bil-kriterju tal-impjegati u l-kriterju tal-aħwa kellna 98 post għalhekk il-total ta' postijiet disponibbli huma ta' 186. Grazzi ħafna Annelies. Mela, apparti dik il-polza, matul dawn il-jiem ġejna marfa wkoll illi kellna familja ġenitur illi għandhom it-tifel tagħhom teġa' jattendi skola ta' Knisja Sekondarja illi allura bidritt it-tifel iż-żgħir illi ħajkun qiegħed jitla' issa form 1 ukoll għandu postu teġa' merfuħ f'dik l-iskola sekondarja tal-Knisja. Iżda kif inhu previst, din il-familja setet tagħżel ukoll illi huma jippruvaw jieħdu sehem f'polza għax it-tifel jattendi teġa' skola tal-Knisja li hija bla kontinwità. Allura setgħu wkoll jażlu li minflok direttament ikunu fl-iskola fejn hemm ħuħ il-kbir, ikunu qegħdin jipparteċipaw ma tal-ewwel kriterju ngħidulhom aħna ġifieri t-tfal tal-impjegati u tfal li qegħdin fi skejjel bla kontinwità wkoll flimkien ma' xi oħrajn illi jkunu jistgħu jaraw bħala ranking order fejn ikunu jistgħu jiġu biex imbagħad jaraw jażlux skola differenti minn dik illi teġa' hija provduta lilhom. Dana għal raġunijiet illi l-proċess tant huwa wieħed intensiv inqabes u għalhekk kif previst ukoll mir-regolamenti għax huma affarijiet li jiġru matul is-snin u mbagħad dejjem jitlu regolamenti biex nieħdu ħsieb illi nilqgħu għal dawn is-sitwazzjonijiet, illum ħassir polza żgħira illi fiha ħankunu qegħdin intellaw l-ammont ta' applikanti kemm kien hemm dakinhar li ħadu sehem li kienu 142 fil-fatt
141 u b'dal-applikant jiġi 102. Bieħa jiġi 142. Kieku mingħajru kienu 141 sewa, grazzi Annalisa kjarifika. U ħankunu qed intellawhom l-ewwel bil-hundreds, it-tens u l-units biex naraw f'liema ranking order ikun qiegħed jiġi minnu involutu marraf f'dan u min b'xi mod jiġi impattat ħajkun marraf ukoll. Però biex inserraħ ras kulħadd dan huwa l-ewwel waħda previst mir-regolamenti u t-tieni ħaġa il-post mhux se jkun qed jaqla lil ħadd il-barra mill-iskejjel ta' knisja għax f'każ li l-persuna ta' skola oħra tkun qed tiġi vakata il-post li t-tifel fil-fatt ġa għandu ġo skola oħra għalhekk kemm jiġi replaced minn skola għall-oħra. U bekk nistgħu nagħtu bidu fil-fatt b'din l-ewwel polza biex ngħidu nkunu lestejna dik barra mit-triq mhux marbuta mal-polza tal-lum ma nieħdu l-opportunità tagħha. Bekk bħalissa qed jidħlu 0 u 1, hemmhekk hemm 0 u 1 biss. U kemm ħanatu tidwira tal-urnax dakinhar kien hemm 141 bda l-applikant 142. U l-100 ser ikunu either a 0 or a 1. Jekk jitla 0, ovvjament nistgħu fil-fatt. U fil-fatt hawnhekk sorry qed nagħmilha bil-kontra mela. Hawnhekk qed taraw li tela id-digit 0, tela d-digit 0 għal korrettezza nuru. Skużawni, iwa ħalli turi illi tkun waħlet. All right, għal korrettezza naraw li nuru illi d-digit liħor kien fil-fatt id-digit number 1, il-numru 1. U dana ma telax. Sewwa. Issa naraw li ħanixħtu il-tens għalhekk hemm miż-0 sa 9 issa peress li tala 0, allura għadu jista' jiġi wieħed minn 0 sa 99. Sa 9, sorry għax qed nibda nħawwad hekk imma mbagħad fadal il-units. Tajjeb wis u tala n-numru 5. Tala n-numru 5 mela ġej 50 something sewwa. Ġej 50 something. All right, nistgħu issa ħanorrihom kollha, ħanorrihom ħalli tkun tisarraħ rasu illi kien hemm id-digits kollha kemm huma. Sewwa dak in-numru 3. Dak in-numru 0. Il-numru 7. 6. 4. 8. 2. 1. Fadal il-numru 5. Il-5 tela ekku, fadal il-numru 6. Fadal il-numru 6. Mela wieħed kien id-9. Dan huwa 6 u dan huwa d-9. All right? Dan huwa 6 u dak huwa d-9. U bekk telaw mhux ħanerġgħu nkun kollha imma qegħdin kollha qed naraw qed jarawhom kollha qed irhom minutar il-0, l-1, 2, 3, 4. Il-5 kien tela huwa n-numru li ġie assenjat lill-istudent 6, 7, 8, 9. Tajjeb. Nerġgħu nixħtu il-karti għall-units. U nerġgħu ndawru l-urna biex intellaw il-units nerġgħu miż-0 sa 9 biex hekk naraw 50 xiex jew 50 jew 51, 52, 53. Tajjeb wisq. U n-numru li tela huwa n-numru 2. Għalhekk ir-ranking li ħajkun tal-istudent huwa 52. 52 sa kemm ikun qed jiġi imwaħħal u verifikat nilħu noħorġu
Il-polots l-oħrajn kif għamilna l-ewwel nerġgħu nurrukom kollha. Ħalli kulħadd ikun jista' jara sew intom li qegħdin hawn sew ħadd ieħor li jkun irid jara mbagħad bir-recording din ix-xandiera. Dak il-number 5. In-number 8. Number 1. Is 0. Three. 6. 9. 4. U kull ma fadal huwa n-numru 7 u xekk eżatt. Ekku, u fadal numru 7 u hekk talaw n-numri kollha. Nistgħu nurruhom fuq l-iskrin il-052, il-52 illi ġie assenjat lil dan l-istudent li jismu Matteo Azzopardi. U hekk Matteo ħajkun qed jieħu sehem imbagħad fl-għażla b'dak ir-ranking order. Aħna nikkomunikaw mal-familja u mal-persuni l-oħrajn li huma involuti. Tajjeb, bekk issa nistgħu fil-fatt inkomplu bil-proċess kif nagħmlu s-soltu. Dana kien nirringrazzjakom tal-paċenzja tagħkom daqsxejn parti miżjuda mal-proċessi tagħna. Issa ħanqogħdu niftħu il-kontenitur illi fih il-polots tal-Year 1 subien u ħanixtuhom kollha flurna kif nagħmlu dejjem. Noqogħdu attenti li ma jqanna ħadd barra u li t-tejp jinqala. Jepwis, intu attenti li ma jaqaħat. Proset tassew u ħadd ma waqa' barra. Nistgħu nagħlqu lurna u kif nagħmlu dejjem issa ħanagħtu titwira hemmhekk hemm it-tfal kollha Year 1 subien illi għandhom dritt jagħmlu l-għażla tagħhom għas-skola. Fid-data mbagħad terġa' tfakkarilkom għandna l-ism biex niftakarihom bl-amment. U ħanibdew bl-ewwel isem. Grazzi wisq. Bl-ittra M 5349 Angel Garcia. M5349 Angel Garcia. M3152 Mason Paris. M3152 Mason Paris. M2070 Leo Saliba. M2070 Leo Saliba. M1750 Davide Pirotta Portelli. M1750 Davide Pirotta Portelli. M3666 Lucas Sammut. M3666 Lucas Sammut. M5219 Owen Gauci. M5219 Owen Gauci. M4526 Tommaso Kertes. M4526 Tommaso Kertes. M3455 Samuel Alexander Zammit. M3455 Samuel Alexander Zammit. M1778 Ethan Mintoff. M1778 Ethan Mintoff. M2004 Josmar Ajus. M2004 Josmar Ajus. M3924 Gianni Vella Ceci. M3924 Gianni Vella Ceci. U l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12
M1964 Noah Borch. M1964 Noah Borch. Nutu ċansa kemm Annelies kun tista' twaħħal dan l-aħħar isem. Fuq ir-rekord sheet tagħna jiġi verifikat waqt taraw l-ewwel sitta fuq l-iskriens tagħkom. Fil-frattemp dur lurna. Għatna x'isem li jmiss. Tajjeb wisq. U nistgħu nkomplu, grazzi. M5402 Mattias Kutajjar. M5402 Mattias Kutajjar. M3124 Gianni De Battista. M3124 Gianni De Battista. M4289 Isaac Xiberras. M4289 Isaac Xiberras. M1885 Leon Rafael Massa. M1885 Leon Rafael Massa. M2180 Andrew Vella Xkembri. M2180 Andrew Vella Xkembri. M5449 Caden Aquilina. M5449 Caden Aquilina. M6008 Jamie Mitzi. M6008 Jamie Mitzi. Thank you. M5644 Timothy James Farrugia. M5644 Timothy James Farrugia. M5242 Jan Camilleri. M5242 Jan Camilleri. M5569 Matthew Pisani. M5569 Matthew Pisani. M3123 Noah Mifsudrapa. M3123 Noah Mifsudrapa. U l-aħħar isem ukoll għal dan il-grupp ta' studenti M2227 Matthew Abdullah Borch. M2227 Matthew Abdullah Borch illi talab in-numru 24, ranking number 24. Infakkar li d-differenza li tagħmel illum huwa li inti tkun tista' tagħżel qabel ħadd ieħor iktar ma jkollok ranking kmieni. Tista' tagħżel qabel ħadd ieħor imma kulħadd għandu moħħu mistrieħ li il-post qiegħed hemmhekk. Grazzi. M5379 Nate Kassar. M5379 Nate Kassar. M4296 Jacob Caruana. M4296 Jacob Caruana. M1522 Harry Farrugia. M1522 Harry Farrugia. M1902 Luke Vassallo. M1902 Luke Vassallo. M1925 Michele Andre Camilleri. M1925 Michele Andre Camilleri. M5472 Zach De Battista. M5472 Zach De Battista. M5427 Adam Patch. M5427 Adam Patch. M3725 Thomas Vella. M3725 Thomas Vella. M3607 Paolo Bezzina. M3607 Paolo Bezzina.
M1759 Matteo Pio Mikallef, M1759 Matteo Pio Mikallef, M5316 Matteo Monticelli, M5316 Matteo Monticelli u l-aħħar isem għal dan il-grupp ieħor ta' 12 M6129 Owen Mountjoy, M6129 Owen Mountjoy bin-numru 36, ranking number 36. U nerġgħu l-istess ser nitwerjelkom fuq l-screens tagħkom. Ekku, ismijiet moħlin bir-ranking number niżelna ġembhom. U l-oħrajn ukoll san-numru 36. Grazie ħafna. Thank you. Bin-numru M, bl-ittra M, 1533 Ace Adam Grek, M1533 Ace Adam Grek. M3488 Zek Busuttil Pirotta, M3488 Zek Busuttil Pirotta. M5957 Luigi Gauci Briffa, M5957 Luigi Gauci Briffa. M4870 Nick Muscat, M4870 Nick Muscat. M1476 Jean Mamo, M1476 Jean Mamo. M3041 Karl Caruana, M3041 Karl Caruana. M3322 Giuseppe Borg Baldacchino, M3322 Giuseppe Borg Baldacchino. M1687 Michele D'Amato, M1687 Michele D'Amato. M1762 Adam Boffa, M1762 Adam Boffa. M5359 Isaac Bezzina, M5359 Isaac Bezzina. M6098 Scott Anthony Sammut, M6098 Scott Anthony Sammut. M5421 Jace Ajus, M5421 Jace Ajus. U bekk b'Jace fil-fatt wasanna għan numru 48, ranking number 48. U ħajn twerjelkom fuq l-screens tagħkom daw l-aħħar 12, daw il-6 minn daw il-7. Ismijiet bil-ranking number u s-6 l-oħra wkoll san numru 48. Nejnu għaftit il-Filistin sakemm għadet jew le. Inċandaj bżonn li d-dawar biex id-dawar. Ħanejn ftit, ħanejn tinkweta xejn. All right? Manix jew le? Yes. Da xej. L-inġinjerija qed ittellef illum. Suppost all right. Yes. Ħanaraw issa. Għax issa probabbilment jibsa bil-kontra. Għanżom milek, all right, managed. Blittra M2147 Luka Zarb, M2147 Luka Zarb. M2005 Dean Ashton Shortino, M2005 Dean Ashton Shortino.
M3999 Kejden Busuttil. M3999 Kejden Busuttil. M5321 Andreas Barun. M5321 Andreas Barun. M5913 Leli Mikallef. M5913 Leli Mikallef. M1623 Zek Borch. M1623 Zek Borch. M5076 Alexander Tanti. M5076 Alexander Tanti. M3346 Logan Caruana Side. M3346 Logan Caruana Side. M1924 Kai Jacob Side. M1924 Kai Jacob Side. M4267 Zak Buttigieg. M4267 Zak Buttigieg. M2093 Thomas Kassar. M2093 Thomas Kassar. M1569 Milan Mitrovic. M1569 Milan Mitrovic. Illi tela bin-numru 60, ranking number 60. All right. ħadmet donna d-darba, right. Sewa, tajjeb, wis qed tara fuq l-screens ir-records tagħna u ħankomplu bit-tluħ. Thank you, Phil. M2212 Max Grek. M2212 Max Grek. M3196 Dean Sammut. M3196 Dean Sammut. M1585 Zachary Abela Marsh. M1585 Zachary Abela Marsh. M3410 Kejden Aksisa. M3410 Kejden Aksisa. M3887 Benji Kamenzuli. M3887 Benji Kamenzuli. M2159 Willem Camilleri Peplo. M2159 Willem Camilleri Peplo. M4936 Cristiano Zerafa. M4936 Cristiano Zerafa. M4214 Logan Gatt. M4214 Logan Gatt. M1770 Zek Kalleja. M1770 Zek Kalleja. M2066 Li Xikluna Kalleja. M2066 Li Xikluna Kalleja. M3449 Andrea Azzoppardi. M3449 Andrea Azzoppardi. U l-aħħar isem ekku għal dan il-grupp ta' 12. M2025 Andrea Gatt. M2025 Andrea Gatt illi tella bin-numru 72. Ranking number 72. Natu ċans l-analizi tkun tista' trikom fuq l-iskrin zekku. Tajjeb, wis. Thank you, Phil.
M1957 Nathan Kamenzuli. M1957 Nathan Kamenzuli. M4304 Luka Mifsud. M4304 Luka Mifsud. M3772 Kieran Joseph Whelan. M3772 Kieran Joseph Whelan. M1504 Luigi Ajus Cosby. M1504 Luigi Ajus Cosby. M5346 Nathan Schembri. M5346 Nathan Schembri. M3066 Gabriel Azzoppardi. M3066 Gabriel Azzoppardi. M5041 Cohen Luke Guzman. M5041 Cohen Luke Guzman. M1728 Ethan George Camilleri. Jorge, sorry. M1728 Ethan Jorge Camilleri. M1761 Rio Desira. M1761 Rio Desira. M1772 Harvey Sammut. M1772 Harvey Sammut. Grazzi. M1847 Din Kalleja. M1847 Din Kalleja. M3505 Gianni Ketkuti. M3505 Gianni Ketkuti illi tela bin-numru 84 inħalaq settiħor ta' 12, ranking number 84. Donnu rġajna għandna ftit ċajt mal-urna sa tant intom qed taraw fuq l-screens. Le. Don't worry. Ibbi ftit. Hekk ħażżhom, ma rajħa tfaqqa ma tendula, suppost ħażżhom. Għanna bżonn naraw x'ħan nagħmlu b'dil-urna, Għanna bżonn naraw niffintaw daqsxejn teknoloġija ftit iktar avvanzata. Kien hemm min qal ma kif ma tużawx randomizer. Ovvjament biex tkun tistgħu tarawhom intom għax illum randomizer kieku dan itellagħhomlok f'akatajn u tarawhom mill-ewwel, però għal finijiet ta' trasparenza dak li jkun il-mod analoġiku mhux diġitali għadu donnu preferut. M1920 Isaac Ethan Azzoppardi. M1920 Isaac Ethan Azzoppardi. M1724 Giorgio Calleja. M1724 Giorgio Calleja. M2015 Ben Grek. M2015 Ben Grek. M3425 Kai Muscat. M3425 Kai Muscat. M1764 Jacob Camilleri. M1764 Jacob Camilleri. M1825 Gianni Bartolo. M1825 Gianni Bartolo. M1570 Mattias Kauki. M1570 Mattias Kauki. M5185 Jacob Lija. M5185 Jacob Lija. It's okay. M5863 Francesco Cassar. M5863 Francesco Cassar. M2112 Thomas Bonanno. M2112 Thomas Bonanno.
M5495 Zak Farrugia, M5495 Zak Farrugia. U l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12 ukoll. M4628 Liam Farrugia, M4628 Liam Farrugia li talab bin-numru 96, ranking number 96. Pues nistgħu nkomplu. Grazzi ħafna. M1786 Nate Mifsud, M1786 Nate Mifsud. M5593 Thomas Kaminzuli, M5593 Thomas Kaminzuli. M1967 Benjamin Bilocca, M1967 Benjamin Bilocca. M3350 Jack Mitzi, M3350 Jack Mitzi. M3806 Richard Manjon, M3806 Richard Manjon. M1827 Noah Bonnici, M1827 Noah Bonnici. M1587 Luke Debono f'Sadni, M1587 Luke Debono f'Sadni. M4149 Luke Taylor East, M4149 Luke Taylor East. M3708 Benjamin Jack Vassallo, M3708 Benjamin Jack Vassallo. M3589 Dylan Dalli, M3589 Dylan Dalli. All right, thank you. M1851 Noax Kembri, M1851 Noax Kembri u l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12. M2017 Matteo Buġeja, M2017 Matteo Buġeja li talab il-numru 108, ranking number 108. Kif tafu saqbizna kan nofs ta' din il-polza tal-lum. Bravo, l-screens. Xkun nistaw konfermaw il-ranking number ta' kull student fil-fatt. Ok. Biex iżomm? Biex nżommuha? Rodrik, importanti tolbok tiġi sekonda kjoġbok. Hu paċenzja għanduk biex xogħol tripla llum, mhux doppja. Skużani, kemm nżommi l-ftit għax inkella ma nkunx nista', grazzi ħafna. Żommi l-ftit sakemm nkunu nistgħu nkomplu. Littra M3793 Thomas Vella Bonnici, M3793 Thomas Vella Bonnici. M5086 Zain Kalleja, M5086 Zain Kalleja. M1655 Giulio Lombardi Kalleja, M1655 Giulio Lombardi Kalleja. Ta' xi entertainment iktar mis-soltu llum sewwa.
M4180 Paolo Farrugia Carbonaro. M4180 Paolo Farrugia Carbonaro. M3815 Mark Roman Buġeja. M3815 Mark Roman Buġeja. M2008 Gianluca Abela. M2008 Gianluca Abela. M3935 Mattias Giovanni Di Stefano. M3935 Mattias Giovanni Di Stefano. M1472 Leo Bartolo. M1472 Leo Bartolo. M4958 Xavier Galia. M4958 Xavier Galia. M5533 Andy Darmanin. M5533 Andy Darmanin. M1744 Giorgio Javier Milioto. M1744 Giorgio Javier Milioto. U l-aħħar isem għal dan il-grupp M4970 Elias Zarb. M4970 Elias Zarb. Nirringrazzjaw Rodrik li rnexxielu jsewwi u ħajmur jilħaq jeqleb ukoll mir-reġija biex intkom tkunu tistgħu taraw fuq l-iskreens tagħkom. Proset, grazzi Rodrik, grazzi ħafna. Tajjeb wisq. Thank you Felicien. U meta jiġri meta jkun qiegħed waħdu biex żgur iktar. Ekku. Ma M3452 Adam Henry Staples. M3452 Adam Henry Staples. M4706 Noah Fenech. M4706 Noah Fenech. M3684 Mark Galia. M3684 Mark Galia. M1876 Beppe Borg Galia. M1876 Beppe Borg Galia. M5435 Noah Small. M5435 Noah Small. M5334 Thomas Massa. M5334 Thomas Massa. M3351 Pedro Muscat Demicoli. M3351 Pedro Muscat Demicoli. M2261 Rowan Kauki Aġus. M2261 Rowan Kauki Aġus. M1431 Mattia Kalleja. M1431 Mattia Kalleja. M1716 Andrea Vassallo. M1716 Andrea Vassallo. Andrea Vassallo. M2043 Beppe Sammut. M2043 Beppe Sammut. U l-aħħar isem fil-fatt tal dan il-grupp ta' 12 M1678 Matthew Luke Caruana. M1678 Matthew Luke Caruana. Illi tela bil-numru 132, ranking number 132. Taraw fuq l-screens il-reports tagħna biex tkun tistgħu anke tikkonfermaw ir-ranking. Taw lilkom tajjeb ferm.
Nistgħu nkomplu. Setti ieħor ta' 12. M5109 Caleb Malia Johnston. M5109 Caleb Malia Johnston. M3290 Benjamin Dalli. M3290 Benjamin Dalli. M3256 Tyler Gallia. M3256 Tyler Gallia. M1757 Matthew Mikallef. M1757 Matthew Mikallef. M1834 Li Zammit. M1834 Li Zammit. M5468 Jamie Dimek. M5468 Jamie Dimek. M1046 Isaac Tabone. M1046 Isaac Tabone. M2234 Benjamin Mikallef. M2234 Benjamin Mikallef. M5375 Kai Kassar. M5375 Kai Kassar. M4853 Jamie Micheli Donnelly. M4853 Jamie Micheli Donnelly. M4190 Luigi Gauci. M4190 Luigi Gauci. U l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12 ukoll. M5656 Kai Vella. M5656 Kai Vella li tela bin-numru 144. Ranking 144. Ekku. L-urna jisu għaddiela. Taħdem sew bħalissa. Ma taħux fastidju terġa' tagħmilna xi waħda. Tajjeb, wis hekk rajtu r-records fuq l-screens tagħkom u nistgħu nkomplu fil-fatt bil-qari tal-ismijiet. M3117 Luka Farrugia. M3117 Luka Farrugia. M2258 Jordan Vella. M2258 Jordan Vella. M4551 Matthew Abela. M4551 Matthew Abela. M1693 Noah Alexandra Zoppardi. M1639 Noah Alexandra Zoppardi. M1821 Li Bonnici. M1821 Li Bonnici. U kif rajtu fl-insert kella polza li waqgħet minn idea imma ġabrita mill-ewwel fil-isjen hija din il-polza fil-fatt. M4704 Chris Mifsud. M4704 Chris Mifsud. M1520 Kai Buġeja Spiteri. M1520 Kai Buġeja Spiteri. M1916 Louis Borch. M1916 Louis Borch. M4652 Michael Eaton Farrugia. M4652 Michael Eaton Farrugia. M4901 Jake Muscat. M4901 Jake Muscat. M5441 Liam Manjon. M5441 Liam Manjon. U l-aħħar isem għal dan il-grupp ukoll
di kan somota, M1893 Nicholas Parsons, M1893 Nicholas Parsons, illi tela bil-numru 156. Ranking number 156, kif qed taraw fil-isjen kiet laħqet tellet il-polza li jmiss imma għadha f'idejha issa naqrawha hekk kif inkunu ħan nibdew il-grupp ta' 12 li jmiss fil-frattemp qiegħda wkoll iddawwarlulna biex ikunu bil-list li ntellaw anke l-oħrajn imbagħad. Nista' noħodilek fil-fatt ħalli tkun tista' timmaneġi aħjar. M3065 Ben Xikluna, M3065 Ben Xikluna, M1781 Jake Aġus, M1781 Jake Aġus, M1898 Adam Mifsud, M1898 Adam Mifsud, M4905 Nicolo Bianchi, M4905 Nicolo Bianchi, M3460 Noah Saliba, M3460 Noah Saliba, M4132 Noah Balzan, M4132 Noah Balzan, M3039 Leo Brinkat, M3039 Leo Brinkat, M3805 Blake Cilia Lentini, M3805 Blake Cilia Lentini, M2045 Luigi Bugeja, M2045 Luigi Bugeja, M5018 Liam Vella, M5018 Liam Vella, M1875 Nathan Powell, M1875 Nathan Powell, u dan huwa l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12 ukoll, M5990 Liam Kuxkiri de Bono, M5990 Liam Kuxkiri de Bono, illi tela bil-numru 168, ranking number 168. Għatraw issa fuq l-screens ta'kom kif għatraw fl-urna fadal ftit. Polos xittellaw. Ekku, u nistaw nkomplu fil-fatt. Grazie ħafna. M4965 Luigi Ketkuti, M4965 Luigi Ketkuti, M4557 Giuseppe Azzoppardi, M4557 Giuseppe Azzoppardi, M1773 Ben Levi Caruana, M1773 Ben Levi Caruana, M6037 Jordi Lee Wingfield, M6037 Jordi Lee Wingfield, M2225 Teo Galia, M2225 Teo Galia, M2226 Thomas Abdullah Borch, M2226 Thomas Abdullah Borch, M3432 Liam Mario Xikluna, M3432 Liam Mario Xikluna, fil-fatt f'dal-grupp ħanibqgħu sejrin iktar minn 12 għax kun fadal biss 4 polos oħrajna li ħanibqgħu għaddejjin sakemm intellaw kulħadd. M4641 Leon Imraz Xarotz, M4641 Leon Imran Xarotz,
M5543 Nathan Vassallo, M5543 Nathan Vassallo. Thank you. M4158 Matthew Taylor East, M4158 Matthew Taylor East. M3319 Nicolo Brinkat, M3319 Nicolo Brinkat. M1891 Elias James, M1891 Elias James. M4831 Louis Joseph Ajus, M4831 Louis Joseph Ajus. Għadin noqorbu lejt minn din dan it-tluħ ta' dal-għodu. M5708 Elio Giuseppe Intirezu, M5708 Elio Giuseppe Intirezu. M5631 Marco Saliba, M5631 Marco Saliba. U l-axħar isem għal dan it-tluħ ta' dal-għodu kif taraw l-urna zvujtat M3234 Noa Azzoppardi, M3234 Noa Azzoppardi li tela bin-numru 184 ranking number 184. Infakkar li kulħadd inkluż dan l-axħar li tela fil-fatt għandhom postom, għandhom l-opportunità li jażlu post fl-iskola tal-Knisja. Il-posti għad hemmhekk. Taraw records ta' dan l-aħħar grupp ta' 16 allura kollox issa talaw dal-grupp. U tista' issa naħseb Annelies tfakkarkom bid-data li jmiss qabel ma nselmu xulxin fidik. Grazzi. Mela kif spjegajtilkom fil-bidu tal-polza, kull min ipparteċipa llum fil-polza tal-għażla kulħadd għandu ranking tiegħu li dak se tużawh għal-reġistrazzjoni tal-iskola fejn tkun il-ġenitura tażlu l-iskola għat-tfal tagħkom. Ir-reġistrazzjoni se ssir il-ħamis 8 ta' Mejju fid-9 ta' filgħodu. Sa jumej qabel ir-reġistrazzjoni tal-iskola ħatirċievu email min-naħa tagħna fejn se jkollkom informazzjoni kif se ssir l-għażla tal-iskola u kif ukoll ħajkun hemm l-ismijiet tal-iskejjel bid-disponibilità ħdej kull skola fejn intkom hemmhekk tkunu tistgħu taraw bejn wieħed u ieħor fejn tkunu tistgħu tilħqu fir-reġistrazzjoni tal-iskola. Grazzi Annelies, aħna min-naħa tagħna, grazzi ħafna Rodrigo wkoll. Aħna min-naħa tagħna wasalna fit-tmiem din ix-xandira animata aktar mis-soltu ta' dalgħodu. Nerġa' nitlobkom u nfakkarkom li ninaqdu madwar dawk il-familji li ġarbu telfiet bsin matul dawn il-jiem, niftakru fihom. Nawguralkom ġimgħa imqazza mill-isbaħ bħala riflessjoni u lejt it-tajjeb lilkom u lill-familji kollha tagħkom. Grazzi u l-kumplament tal-jum it-tajjeb. Skużawni ma ringrazzjax il-kollegi. Skużawni, kelli għaġla biex nagħlaq. Ma nirringrazzja l-Annelies, nirringrazzja Felicien, nirringrazzja l-Justin, nirringrazzja l-Dr. Roberta Kulina tas-servizz tagħhom, nirringrazzja l-Rodri kellhom kellu xi jagħmel aktar mis-soltu, nirringrazzja l-kollegi mis-Segretarju Edukazzjoni Kattolika tas-servizz tagħhom li qegħdin jagħtu lill-iskejjel, nirringrazzja l-iskejjel tas-servizz li jagħtu lil uliedna. Mill-ġdid lejt it-tajjeb u l-jum it-tajjeb il kulħadd. Grazzi ħafna.